li l-bdiewa Maltin u għawċin bżonn li nissalvagwardjawhom kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt laqgħa li kellu mal-aqda bdiewa attivi li min-naħa tagħhom spjegaw id-diversi sfidi li huma bħala bdiewa jħabtu wiċċhom magħhom fosthom il-kompetittività u r-riżorsa tal-ilma u tal-art kif ukoll in-nuqqas ta' riżorsa umana u l-limitazzjoni ta' aċċess għall-bex. Waqt din il-laqa, Malcolm Borg, il-koordinatur tal-laqda bdiewa attivi, spjega li l-kompetittività hija raġuni ewlenija għalfejn il-bdiewa żgħażagħ mhux jidħlu jaħdmu f'dan is-settur minkejja li jkollhom interess li jagħmlu dan. U tenna li l-bdiewa jaffaċċjaw ħafna burokrazija u barra minn hekk jirċievu l-inqas ratio ta' pagamenti diretti mill-Ewropa. U kien propju għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-bdiewa għandhom ikunu salvagwardjati anke fuq livell Ewropew. Tkellimna fuq l-isfidi ta' kompetittività, ta' riżorsi illi qed isibu u kif nistgħu aħna bħala oppożizzjoni nkomplu insemmew leħenna biex dawn nagħtuhom support għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-bdiewa attivi tagħna huma dawk il-persuni li wkoll jipprovdu ħafna mill-ikel illi għandna l-istok tiegħu ġewwa Malta u għalhekk irridu naraw li nissalvagwardjaw mhux biss ix-xogħol tagħhom imma nissalvagwardjaw ir-riżorsi li għandna li jagħtuna huma u li jipproduċu mill-iliq tagħhom sabiex Malta jibqa' jkollna l-prodott lokali ta' pajjiżna li huwa wkoll parti mill-identità ta' pajjiżna. Aħna minnaħa tagħhom minnaħa tagħna u rejnihom l-appoġġ tagħna kif dejjem konna favur il-bdiewa ta' pajjiżna u nħares il qudiem biex inkomplu nissalvagwardjaw mhux biss minn aspett lokali ma anke minn aspett Ewropew. Malcolm Borg żied jgħid li l-prezz tal-art f'Malta huwa l-ogħla fl-Ewropa. Dan apparti li qed jaffaċċjaw sfidi dwar l-aċċess tal-ilma li huwa tant essenzjali għalihom. E kif fost oħrajn hemm problema fil-maniġjar tas-sistema ta' New Water fejn jew jinqata' l-aċċess tal-ilma jew jingħataw ammont differenti minn dak li jkollhom bżonn. Tkellimna mbagħad fuq il-sfidi ta' riżorsi. Riżorsi bħal huwa l-art, l-aċċess għall-art għall-bdiewa, l-aċċess għall-ilma kemm ilma tal-pjan u anke in-New Water. Tkellimna wkoll fuq l-isfidi relatati mal-bex u kif il-bdiewa Maltin għandhom għażliet ħafna iktar ristretti ta' bex meta mqabblin ma' bdiewa f'pajjiżi oħrajn Ewropej. Il-koordinatur tal-laqda bdiewa attivi spjega wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-Shadow Minister Tony Bezzina li f'Malta il-bdiewa ma jingħatawx aċċess għall-istess ammont ta' bex daqs bdiewa oħra fl-Ewropa u din toħloq kompetizzjoni inġusta. Il-bdiewa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista u ma' Tony Bezzina ddiskutew ukoll kif l-awtorità tal-ippjanari la żmien ma taġġusta Rural Design Guidelines li jagħtu gwida dwar kif jinbnew strutturi bħal serer u cold rooms.